In-numru ta' każijiet ta' persuni infettati bil-coronavirus tal-107 wara li f'konferenza tal-aħbarijiet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qalet li fl-aħħar sigħat ġew ikkonfermati 17-il persuna oħra bil-COVID-19. Dawn il-persuni riżultaw pożittiv wara li saru 304 test matul il-jum tal-Ħadd. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika spjegat li 10 mill-każijiet il-ġodda huma importati filwaqt li l-bqija rriżultaw minn trasmissjoni lokali. Fost il-każijiet relatati mas-safar hemm il-każ ta' Maltija ta' 61 sena li ma sifritx imma kellha kuntatt ma' xi persuni li kienu msiefra. Ġuvni ta' 19-il sena siefer lejn it-tramuntana tal-Italja u kien kwarantina. Mara ta' 56 sena riżultat pożittiv għal coronavirus wara l-ġiet mir-Renju Unit. B'unika kuntatt li kellha kien mal-familja tagħha. Ingliż ta' 56 sena li jgħix f'Malta ħarġulu s-sintomi kif ġie lura f'pajjiżna. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li tiġu traċċati l-passiġġieri li kienu miegħu fuq l-ajruplan. Fost dawk pożittivi għal COVID-19 hemm koppja li sifru Madrid, Maltija ta' 32 sena u Taljan ta' 30 sena. Hemm ukoll Malti ta' 28 sena li jgħix l-Ingilterra u li ġie lejn Malta. Il-Professur Gauci qalet li hu kien kwarantina, iżda tiġu ntraċċati l-persuni li kienu fuq l-ajruplan miegħu minħabba li kien diġà bis-sintomi. Irlandiża ta' 60 sena li tgħix f'Malta riżultat pożittiva wara li sifret f'diversi pajjiżi. Malti ta' 56 sena ġie infettat bil-coronavirus minn fuq ix-xogħol wara li kellu kuntatt ma' persuna li kienet imsiefra. Dan fil-waqt li raġel ta' 40 sena ġie infettat wara li kellu kuntatt ma' żewġ membri tal-familja tiegħu li kienu diġà laqtu l-virus. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li fost il-persuni li ma sifrux u ġew infettati minn trasmissjoni lokali hemm mara ta' 32 sena li taħdem bħala ħaddiema tas-saħħa. Malti ta' 34 sena riżulta pożittiv għal COVID-19 bis-sintomi ħarġulu fis-16 ta' Marzu. F'dan il-każ intqal li r-raġel ġieli kellu kuntatt ma' barranin. Ukrena ta' 38 sena ġiet infettata bil-virus, bil-mara kellha kuntatt ma' barranin fuq il-post tax-xogħol. Mara ta' 52 sena wkoll ġiet pożittiva għal coronavirus. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li hemm każ ta' 3 persuni relatati ma' xulxin. Tfajla ta' 14-il sena, mara ta' 49 sena u żagħżugħ ta' 21 sena ġew infettati bil-COVID-19. Il-persuni kollha jinsabu fi stat ta' saħħa tajba u r-raġel li jinsab fit-taqsima tal-kura intensiva jinsab f'qagħda stabbli. Kulħadd jinstab fi stat ta' saħħa tajba fejn is-sintomi huma ftit, u għandna dak l-anzjan li għadu bin-pneumonia, ġifieri dak nistennew li jdum ftit sakemm jieħu l-kura neċessarja. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li b'kollox sa issa saru 3099 test. 2106 persuni ġew ittestjati u ħassew xi sintomi filwaqt li 993 test saru fuq nies li daħlu fl-isptar Mater Dei. Għaliex nafu li din sitwazzjoni li ħaddum ftit fit-tul, però il-bniedem jaddatta għal sitwazzjonijiet li jkunu u importanti li aħna nitalmu biex inkomplu bil-ħajja tagħna ta' kuljum, però kemm jista' jkun aħna dejjem inżommu f'kuntatt biss ma' dawk in-nies li qegħdin fil-familja tagħna. U nappella wkoll li kemm jista' jkun inżommu b'saħħitna li fejn nistgħu nagħmlu attività fiżika anke fid-dar tagħna u niklu ikel tajjeb. Intant il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ħabbar li fit 3 tiem l-ex VIP lounge tal-heliport fix-Xewkija se jiġi konvertit għal ċentru fejn isiru t-testijiet għal COVID-19. Il-Ministru Camilleri qal li l-Gvern qed jassigura l-faċilitajiet neċessarji kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.